Il-Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes jibqa' ma jridx jikkommetti ruħu dwar it-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma f'dan il-perjodu diffiċli kulħadd għaddej minnu bħalissa. Minkejja il-prezz taż-żejt mad-dinja kollha kompla jieħu daqqa l-isfel, il-Gvern Malti baqa' maħa l-ebda passi sabiex iraħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, meta ħafna nies qed jibqgħu id-dar u jikkonsmaw aktar elettriku u ilma. Bħala Gvern nixtieq tweġiba hemm għal xiex qed tibqgħu tirreżistu li traħħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Ma dax taqsam xejn mal-suġġett tal-lum ta' din il-press conference, jina tiġaw iġibtu kol il-ġimgħa li għaddiet u naħsibx li għand il-Gvern ġew iġi fuq dan ir-rigward. Dan meta l-istess Ministru anke ftit tal-jiem ilu xorta ma weġibx din l-istess domanda. Fl-aħħar xhur f'pajjiżna kienu ħafna l-appelli biex il-Gvern iraħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għar-residenzi u n-negozji, kif ukoll biex iraħħas il-prezz tal-petrol u d-diesel. Appelli li ġew ripetuti diversi drabi anke mill-Partit Nazzjonalista li qed jipproponi roħs ta' 50%. Iżda f'Malta minħabba l-ftehim li sar mill-Gvern it-tnaqqis fil-prezz taż-żejt mhux qed jirrifletti fil-prezz tal-kontijiet li qed nirċievu. Dan għaliex bħala pajjiż kif ikkonferma wkoll il-Ministru tal-Finanzi ma nistgħux naqbdu u nraħsu minħabba li kollox jinsab ikkontrollat miċ-Ċiniżi. Fost dawk milquta direttament hemm familji u anzjani li bħalissa qed iqattaw ħin twil id-dar minħabba l-pandemija tal-coronavirus bil-konsum tagħhom jisplodi l fuq. Il-kontijiet għoljin tad-dawl u l-ilma qed jaffettwaw ukoll l-intrapriżi li għadhom miftuħin u li diġà ħadu daqqa fin-negozju tagħhom.